Hekk kif il-Partit Laburista qed iħejji għall-aħħar diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat, wieħed ma jistax ma jħares lura u jiċċelebra il-kisbiet ta' moviment rebbieħ immexxi minnu. Il-Gazzetta Kulħadd tat tħarsa lejn il-kisbiet ta' Joseph Muscat kemm bħala mexxej tal-Partit Laburista u kif ukoll bħala Prim Ministru ta' pajjiż, hekk kif f'7 snin rnexxielu jitrasformah f'wieħed ta' suċċessi ekonomiċi u soċjali. Il-kulħadd bdiet billi fakret kif il-Prim Ministru Muscat rebaħ kull elezzjoni minn duħat mum tal-partit u tal-pajjiż fidu. Fil-fatt, mill-2008 sal-2020, il-Partit Laburista kemm mill-oppożizzjoni u kemm mill-Gvern rebaħ 10 elezzjonijiet minn 10. Biex bekk dan jagħmel lil Joseph Muscat l-uniku mexxej ta' partit politiku fl-istorja ta' Malta li rebaħ l-elezzjonijiet kollha li kkontesta. Prinċipali fosthom kienet dik tal-2013, hekk kif fis-7 snin li segwewa Malta kisbet suċċess ekonomiku bla ebda preċedent. 7 snin wara l-bidla fil-Gvern, it-tkabbir ekonomiku f'Malta kien ta' kważi 7%, aktar minn 3 darbit aktar mill-medja Ewropea u 5% aktar minn meta mqabbel ma' 7 snin qabel il-bidla fil-Gvern. Bil-prominenza mogħtija lill-ekonomija tal-pajjiż, il-Gvern immexxi minn Joseph Muscat irnexxielu wkoll idawwar l-akbar żbilanċ fil-Fond Konsolidat fl-istorja ta' pajjiżna għal surplus ta' 48 miljun euro. Fil-fatt, qabel il-bidla fil-Gvern, pajjiżna kellu deficit ta' madwar 342 miljun euro. Bekk, bir-rota ekonomika dur ġmiela, żdiet ix-xogħol, l-investiment fl-infrastruttura u l-benefiċċji. Il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu bi kważi 5,700 ruħ biex bekk l-aktar figuri riċenti juru biss 1,666 persuna jirreġistraw. Meta mqabbel ma' amministrazzjoni nazzjonalista, il-Gvern Laburista naqqas b'aktar minn nofs il-persuni f'riskju ta' faqar u l-persuni dipendenti fuq l-assistenza soċjali. Dan fil-waqt li fost oħrajn żied id-dħul disponibbli medju tal-anzjani, id-dħul disponibbli tal-familji u l-ispiża fuq is-saħħa u l-benefiċċji soċjali. L-ekonomija ħallit impatti pożittivi wkoll f'Għawdex, fejn it-tkabbir ekonomiku żdied għal 13%. Dan meta taħt amministrazzjoni nazzjonalista, it-tkabbir ekonomiku f'Għawdex kien biss ta' 1%. Bekk illum il-ġurnata għandna żieda ta' aktar minn 4,000 Għawdxi jaħdem mindu kien hemm il-bidla fil-Gvern, fost aktar ċifri pożittivi. Lilin mis-suċċess ekonomiku, il-legat li se jħalli warajh Joseph Muscat se jkun iddominat ukoll miż-żidiet fid-drittijiet liċ-ċittadini Maltin u Għawdxin. Prinċipali fost dawn hija dħul tal-liġi dwar l-Unjoni Ċivili, dħul li waslet minkejja l-estensjoni tal-oppożizzjoni. Dan flimkien mal-approvazzjoni tal-liġi dwar l-identità tal-ġeneru bil-qofol jintlaħaq fl-2017 meta pajjiżna daħħal iż-żwieġ ugwali. Gvern immexxi minn Joseph Muscat indirizza wkoll is-sem tal-mara fis-soċjetà. Fil-fatt, permezz tal-introduzzjoni ta' skemi bħal Child Care B'xejn, il-proporzjon tan-nisa fid-dinja tax-xogħol tela għal 65%, żieda ta' aktar minn 20% meta mqabbel ma' Gvern Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.